l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fi żjara li delegazzjoni Maltija mmexxija mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri għamlet fil-Libja saret laqa bilaterali mal-Prim Ministru Libjan Hamid Al-Dbeiba. Matul din il-laqa ġie diskuss il-progress li qed isir fil-ħidma bejn iż-żewġ pajjiżi f'diversi oqsma relatati mal-infurzar tal-liġi u sigurtà, l-eżerċizzji ta' taħriġ għal forzi tal-ordni Libjani u oqsma ġodda ta' kooperazzjoni bejn l-awtoritajiet taż-żewġ pajjiżi. Il-Prim Ministru Libjan kellu kliem ta' ringrazzjament speċjali għal Malta, partikolarment għall-għajnuna mogħtija lill-poplu Libjan mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-Forzi Armati ta' Malta wara l-arar li ħakmu lil Derna f'Settembru tas-sena l-oħra. Ir-relazzjonijiet bejn Malta u Libja huma storiċi u fl-aħħar snin ħdimna ħafna sabiex dawk ir-relazzjonijiet insaħħuhom b'mod konkret. Sew jekk hux mill-lenti tal-Ministeru tal-Intern u anke tas-Sigurtà fejn jidħol traffikar ta' droga tal-persuni, iżda anke fuq oħrajn fosthom business opportunities li hemm bejn Malta u Libja u anke fuq ta' enerġija u oħrajn. Il-Ministru Camilleri iltaqgħu wkoll mal-Ministru għall-Intern Libjan fejn ġew diskussi miżuri oħra konkreti kif Malta tista' tkompli tassisti l-eżerċizzju ta' żvilupp tal-kapaċitajiet tal-forzi tal-ordni Libjani. Iż-żewġ naħat kellmu fuq metodi differenti kif tissaħħaħ il-ħidma bejn l-awtoritajiet taż-żewġ pajjiżi fuq iż-żamma tal-ordni fir-reġjun, inkluż l-infurzar tal-liġi fuq il-baħar. Iddiskutew ukoll l-immigrazzjoni irregolari u l-ħidma tal-awtoritajiet Libjani fuq l-art u l-baħar biex titrażżan il-kriminalità organizzata u jiġi evitat it-telf tal-ħajjiet. Il-Ministru Camilleri żar ukoll l-Akkademja tal-Pulizija fejn segwa mill-qrib ir-riżultat tat-taħriġ li provdew uffiċjali mill-Forzi Armati ta' Malta wara tħajr lill-uffiċjali Maltin li provdew dan it-taħriġ fil-Libja u ppreżenta ċertifikat lill-uffiċjali Libjani li temmew it-taħriġ b'suċċess. Taħriġ simili ngħata lill-uffiċjali Libjani oħra involuti fis-salvataġġ bl-ajru bil-baħar. Id-delegazzjoni Maltija ltaqgħet ukoll mal-Ġeneral Mohammed Al-Haddad, il-Kmandant tal-Armata Libjana, flimkien mal-kapijiet tat-taqsimiet militari li jaqgħu taħtu.